Kumpanija kbira mill-Istati Uniti li taħdem fil-qasam tal-gaming mistennija tibda tħaddem bażi f'Malta minn kmien is-sena d-dieħla. Żvela dan ma' One News iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Malta Gaming Authority Joseph Kuxkiri meta kienet jikkummenta wkoll fuq ir-rapport dwar ir-riżultati tal-industrija fl-ewwel 6 xhur tas-sena. U s-sena d-dieħla qed nistenna li jkun hemm daqsxejn żvilupp interessanti wkoll għax l-sena d-dieħla qed nippjanaw ukoll li nħabbru wkoll operatur kbir Amerikan ta' isem kbir illi dawn iddeċidew illi jiġu Malta u l-operat tagħhom Ewropew ovvjament jibbażaw f'Malta. Kuxkiri qal li l-proċess biex din il-kumpanija tieħu l-liċenzja u tibda topera minn pajjiżna wasal fi stadju avvanzat. Proċess qiegħed fi stadju avvanzat ħafna se nippjanaw ovvjament huma jagħmlu l-arranġamenti neċessarji ovvjament biex inlestu l-proċess tal-liċenzjament li nisperaw li f'jannar il-proċess tal-liċenzjar ikun prattikament magħluq. But ovvjament fi frar qed nippjanaw li norganizzaw konferenza stampa ovvjament fej ovvjament inħabbru huma ovvjament se jiġu bl-executives tagħhom hawnhekk biex ovvjament isir press launch ovvjament u jħabbru li huma ħajbbażaw ruhom ġewwa Malta. Investiment bħal dan ikompli jsaħħaħ dak miksub fl-aħħar xhur bir-rapport jgħid li bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena l-ammont ta' nies li jaħdmu fil-industrija tal-gaming żdiedu b'31%. Kuxkiri spjega li dan kien riżultat ta' żieda fit-dħul li esperjenzaw il-kumpaniji li qed jingħaqdu flimkien bir-riżultat ikun li jsaħħu l-operat tagħhom. Apart mek qed naraw ukoll pereżempju kumpaniji kbar illi huma qed jimmerġjaw x'għandna fil-fatt anke f'dan rapport joħroġ ċar ukoll li qed tara li hemm ħafna attività ta' kumpaniji jixtru xulxin biex isiru ikbar. U ovvjament li qed jiġri li xi ħaġa bħal di tista' tkun sfida jew opportunità. F'dan każ qed naraw iktar opportunità f'da sens illi dawn il-kumpaniji qed jikkonsolidaw jikbru jixtru xulxin, però tipoġġu jiċċentralizzaw mbagħad l-operat tagħhom f'Malta. U għalhekk ovvjament ħarġet iż-żieda kbira fl-impjieg għax ovvjament daw il-kumpaniji iġibu iktar sustanza biex insejħilha hekk ġewwa Malta. Fl-istess waqt fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-qasam tal-gaming ikkontribwixxa 12% fit-tkabbir ekonomiku. Biex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna tibqa' b'saħħitha sar investiment qawwi fl-infurzar. Peress li aħna numru kbir ta' kumpaniji, prattikament 260 kumpanija u 490 liċenzja, ovvjament trid inti tkun taf xejn jiġri l-ħin kollu. Allura ħassejna kien hemm bżonn ikun hemm iktar supervision aħjar u monitoring aħjar tal-operat. U fil-fatt anke wieħed jara anke l-ammont ta' pereżempju sospensjonijiet, anke l-liċenzji li jiġu effettivament ikkanċellati, multi li ħana niċċarġa. Ovvjament mhux pjaċir taħna nikkanċellaw liċenzja, però naħseb huwa importanti li ġurisdizzjoni bħal Malta li għandha reputazzjoni tajba ħafna internazzjonalment turi s-serjetà